Wara xhur ta' diskussjonijiet ġie ffirmat ftehim deskritt mill-UHM Voice of the Workers bħala rigal lil ħaddiema membri tagħha. Dan hekk kif intlaħaq ftehim bejn din il-union ewlenija f'pajjiżna u Kassar Fuel Limited biex il-membri tal-UHM gawdu minn skont ta' 2.5% meta jixtru l-fuel mill-pompi ta' Kassar. Dan ifisser li fuq kull litru petrol il-membri tal-UHM se jiffrankaw 3 ċentesmi u nofs, waqt li fuq kull litru diesel wieħed jiffranka 3 ċentesmi. Dwar dan il-ftehim tkellimna ma' Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers. Huwa pjaċir tagħna li qed inħabbru din l-iskema, ovvjament dejjem il-UHM taħdem għal ħaddiema u għall-familji tagħhom. L-iskema tidħol fis-seħħ fl-ewwel ta' Mejju, data magħżula apposta kif il-festa ta' jum il-ħaddiem. Iżda kif jispjega Josef Vella, dan il-ftehim huwa biss l-ewwel minn sensiela ta' ftehim li qed taħdem fuqhom din il-union. Dan ħajkun ta' gwadan għal ħaddiema li jibqalhom flus fil-but u ovvjament ma narax għalfejn ma jkunx hemm iżjed skemi bħal dawn min-naħa tal-UHM. Dan il-ftehim huwa validu għal pompi tal-petrol ta' Kassar li jinsabu f'Santa Venera, Ħallija u Ħaltarxien. Ironikament, waqt li l-UHM ġabet roħs fil-petrol u diesel, il-gvern fis-sajf li għadda qolla l-prezzijiet b'5 ċentesmi. Dakinhar il-UHM kienet talbet laqgħa urġenti tal-MCSD biex tipprova twettaq pressjoni kontra dan il-pis fuq il-familji Maltin u Għawċin.